Ħinja l-Verġni Mqassa Marija li bla ma mietet tħaqqilha l-glorja tal-martirju dejn is-salib. Il-mulej ma'kom, Għari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Kien hemm wieqfa ħdejn is-salib ta' Ġesu. Ommu, Marija ta' Kleofa u Marija ta' Magdala. Mela, kif Ġesu lema lill-ommu lid-disċiplu li kien iħobb wieqaf ħdejha, qal lill-ommu, Mara hawn ibnek. Imbagħad qal lid-disċiplu, Emmi ommu. U minn dak il-ħin id-disċiplu ħad għandu il-kelma tal-mulej. Illum 15 ta' Settembru il-Knisja fil-liturġija tagħha qiegħda tippreżentalna lil Marija dik il-mara tad-dbatija tal-hemm, dik il-mara li dak li għadda minnu bina għaddiet minnu hija wkoll. Għax il-qalb ta' bina u l-qalb tagħha kienu ħabtu l-istess taħbit flimkien. Għax kienet li għal 9 xhur sħaħ nislitu u ġarritu fil-ġuf tagħha. Imma nistħajjel li qegħdin nistaqsu biblikament l-iskrittura mqazza tkellimna jew le dwar id-dbatija il-hemm id-dwejja ta' Marija. Għandna provi iva ħut l-esis. Il-Vanġelu mqaddes b'żewġ okkażjonijiet l-aktar ċari quddiem Marija jitkellem mid-dbatija. Fl-ewwel okkażjoni għandna profezija, għandna d-bassira, il-ħarsa lejn il-futur. Fit-tieni okkażjoni għandna t-twettieq, ir-realtà ta' dak li tħabbar fl-ewwel okkażjoni. Fl-ewwel okkażjoni 40 ġurnata biss wara li Marija tatna lil-bina fid-dinja it-twelid ta' Ġesu, 40 ġurnata biss biex tosserva l-liġi li kien hemm miktuba fil-Levitiku, hija flimkien mar-raġel tagħha Ġuseppi u t-tarbija marru fit-Tempju ta' Ġerusalemm. L-ewwel net marru fit-Tempju biex jirriskattaw it-tarbija, għax il-liġi kienet tgħid li l-ewwel tarbija tifel il-primogenitu
għandu jiġi offrut lil mulej lill-Alla bħala l-ewwel frott, imma wkoll il-familja tirriskattah tħallas xi ħaġa biex hija tifdi l-bina. U t-tieni raġuni biex hija l-om wara 40 ġurnata għax wildet tifel, kieku kienet tifla 80 ġurnata, tmur biex hija teħles u ssir minn ġdid il-mara l-om li tista' ippurifikata li tista' tersaq tagħmel l-offerti tagħha fit-tempju. U din il-familja tagħna ta' Nazaret marret fit-tempju ta' Ġerusalemm. U hemmhekk tiltaqa' ma' raġel Assis twajjeb li kellu l-Ispirtu ta' Alla fuq jgħid Luqa. U intebaħ min hija dik il-familja, intebaħ min kienet dik it-tarbija, u meta ħada f'idejh irod ħajr lill-Alla għax għajna jħraw is-salvazzjoni, u ħabbar dik it-tarbija tkun ta' qawmien u ta' telfien. Imbagħad idur lejn omm it-tarbija hawn ġejja tbassira u jgħidilha u lilek min naħa tiegħek sejf jinfidlek ir-ruħ tiegħek. It-tieni okkażjoni hija it-twettieq issa il-fulfillment ta' dak li bassar il-profeta Xmuni. Ġifieri nistgħu ngħidu 33 sena wara. Il-Vanġelu kellimna ċar. Imma ħalli nirraġunaw nidħlu fil-kuntest, fil-istorja ta' dak li smajna fil-Vanġelu. Kienet il-ġimgħa 14 tax-xahar ta' Nisan, ix-xahar ta' April tal-Lut. Ġerusalemm kienet miżowda bin-nies, nies tal-post u nies li marru fil-belt biex jiċċelebraw l-Eid tagħhom. Għax il-Lut dak il-lejl mill-ġimgħa għas-Sibt kellhom jieklu l-ħarub mixwi, il-ħobb sażmu, il-ħaxix mor biex jagħmlu t-tifkira tal-Eid tagħhom. Allura kien hemm huwa kkalkulat li kien hemm 180,000 ludi fil-belt il-qadima ta' Ġerusalemm. Ftit il-barra mill-ħitan tal-belt, fuq daqsxejn ta' għolja l-Golgota, kienet qiegħda tiġri xi ħaġa oħra. Il-pjan meraviljuż ta' Alla. X'kien hemm fuq din l-għolja? Ġesu imsallab fin-nofs. U kif jgħid tajjeb preċiż Ġwanni, ħdejn kien hemm wieqfa l-om tiegħu. Din l-om il-kelma Vanġelu wieqfa ifisser li kienet qiegħda tieħu sehem iġġarrab tħoss minn dak kollu li kien għaddej minnu bina Ġesu. Din l-om lil-bina sematu jgħid li huwa bilanċ. Sematu jaħfer il-daw li wasluh sa fuq il-Kalvarju, sa fuq is-salib, is-saħta. Sematu jitlob lill-Alla l-missieru bil-kliem tas-Sant 22, Alla tiegħi, għaliex abbandunajtni. U bosta fis-sira tal-Iskrittura jgħidu li dak il-ħin Ġesu is-Sant 22 kollha qalu, mhux dik l-ewwel sentenza biss. Taqbuli idejja u riġlejja bħal klieb imdawwar rridu jagħmlu għalija. U Marija qiegħda tisma'. U Marija semetu bil-bina wkoll
jgħid l-aħħar kelmiet missier f'idejk jien nerħiruhi. Marija wieqfa mela qiegħda tieħu sehem sħiħ u attiv f'dak kollu li kien għaddej minnu bina Ġesu. U hekk kif ir-ruħ ta' Ġesu ħarġet. Fuq il-belt ta' Ġerusalemm ftit qabel waqgħet dalma kbira. Mhux suppost li kien hemm midlam meta għadna fil-ħin ta' nofsinhar it-tlieta. Sar terremot. Il-blat infiret minn xulxejn. U min kellu l-okkażjoni li jmur fuq il-Kalvarju, dan jista' jarah. U dak il-blat mifruq minn xulxejn, wieħed mill-professuri li kien jgħallimni tal-arkeoloġija kien qalinna li dak il-blat li jibda mifruq minn fuq il-Kalvarju tarah mifruq jibqa' niesel s'isfel u jibqa' ħiereġ sa quddiem il-pjazza tal-Bażilika tal-Qabar ta' Kristu. It-terremot li sar mal-mewt ta' Ġesu. U San Mattew jkompli jgħidilna li mal-mewt ta' Ġesu ma dak it-terremot infetħu l-oqbra u numru ta' nies ġusti qamu u rawhom deħlin Ġerusalemm. U Marija, din il-mara, dan it-tifel, qiegħda ġarrab kollox, għax wifqa, għax hija b'sensija. Ftit tal-ħin wara, waqt li għadna hemm fix-xena fuq il-Kalvarju, jiġi soldat, 4 soldati kien hemm u ċenturjun. U meta jara dan is-soldat li dawk it-tnejn li kienu imsalbin ma' Ġesu għadhom ħajjin, ġa fil-permess minn għand Ponzju Pilatu, b'marzebba fidu kisrilhom riġlejhom biex il-ġisem jiddendel, il-pulmun jafas fuq il-qalb, jifgaw u jmutu. U hekk ġara. Imma meta ra li dak li kien hemm fin-nofs diġà miet, baqa' għaddej. Ma kissirlu l-ebda għadma. Ħanamlu osservazzjoni ħuti, kombinazzjoni. Le. Għal Alla tagħna ma jiġri xejn kombinazzjoni. Dak is-soldat mingħajr ma jaf kien Ruman, il-dak li hemm fin-nofs ma kissirlu l-ebda għadma għax dak li kien hemm fin-nofs huwa l-ħaruf tal-għejd. U Alla lil Musa qallu li meta toqtol il-ħaruf annimal ma tkissirlu l-ebda għadma. Issa fuq il-Kalvarju qed imut il-ħaruf veru, il-ħaruf li bid-dem tiegħu fdina, u biex titwettaq l-iskrittura mqazza, allura ma tkissritlu l-ebda għadma. Imma ix-xena għadha ma spiċċax. U hawnhekk ħad tidħol iktar l-omm li qiegħda wieqfa tieħu sehem. Jiġi soldat ieħor. Din id-darba kellu lanza fidu, kellu sejf, ekku x'muni tħabbira. Ġesu mejjed, rat ruħu, madana kollu dak is-soldat bil-lanza fidu jersaq lejn Ġesu mejjed u iniggislu, il-verb Grieg nisso, iniggislu, jinfidlu il-parti tal-lemin bejn ir-raba u l-ħames kustilja. Il-punta tal-lanza tidħol ġewwa fis-sider ta' Ġesu, tmiss il-parti tisfel tal-qalb ta' Ġesu,
li kienet imdawra bħalma jimdawra il-qalb ta' kull wieħed u waħda minna borza perikardium li ma borza minħabba id-daqqiet tal-flagellazzjoni li sofra Ġesu kienet mimlija demm u demm li tħassar tilef anke l-kulur tiegħu safrani u bajdani u minnu fih jgħid San Ġwan ma dik id-daqqa tal-ansa ħareġ id-demm u l-ilma. L-om tagħna ħut il-eżis, l-om tagħna qiegħda tara u tassisti għal dan kollu. San Ġwan Krisostmu ħanejdilkom għax sabiħa. Meta jirrifletti fuq din dan l-att jgħid jagħmel it-tipoloġija jgħid hekk kif l-ewwel bniedem Adam kien rieqed u mill-ġenb tiegħu mill-kustilja tiegħu Alla forma l-għaxqa tiegħu lill-Eva. Hekk ukoll l-ewwel bniedem tat-Testament il-Ġdid Ġesu kien rieqed u mill-ġenb minn fuq tiegħu ħarġet il-għaxqa tiegħu il-Knisja biż-żewġ sagramenti tagħha l-kbar il-Magħmudija u l-Ewkaristija. O xena ħut il-eżies li ħadd ma jista' jiddeskrivija. Imma inkomplu issa fuq l-om tagħna. Ġesu mejjed. U dik id-daqqa tal-ansa ma ħassix. Mejjed. Imma ħut il-eżies x'sa ngħid, ma nafx sa ngħid. Min ħass dik id-daqqa tal-ansa qiegħda taraħ mejjed, qiegħda taraħ rat ruħu, qiegħda taraħ bl-ħajja l-għażiża ommu. Madankollu għadu jirċievi jitturmenti jitbatija. U f'dak il-mument ħut il-eżies li dak li ma ħass il-mejjed ħassitu l-ħajja. Dak li ma ħass Ġesu ħassitu l-għażiża ommu. Bil-forsi l-Marija ngħidula mhux martri, imma r-reġina tal-martri, is-sultana tal-martri, għax fil-waqt li il-martri iġarbu fil-ġisem minn tagħhom din Marija wieqfa ħdejn is-salib ġarbet fil-qalb għażiża tagħha dawk l-eħreġ u l-ogħla dbatijiet. Għalhekk japplikaw dal-kelmiet tal-lamentazzjonijiet ta' Ġeremija. Daqs il-baħar hija kbira il-ġerħa tiegħek, daqs il-baħar. Wieħed qaddis għaref Diaz jgħid li l-qaddis immartri fil-pitturi jew l-iskulturi meta naqxuhom ħdejhom aktarx nagħmluhom dak l-istrument li l-aktar li jkun weġġaħħhom kemmilhom ħajjithom. Pereżempju tara pittura ta' San Pawl taraħ bil-ktieb li jfisser l-ittri tiegħu u tara s-sejf għaliex għax dan il-bniedem Pawlu kemm ħajtu rasu maqtuwa ġoruna fit-Trefontane. Ħansemmilkom qaddis tagħna l-Tranġitakun il-Tranġiskani San Massimiliano Kolbe. Sitilu ra l-pittura oġbitni. Massimiliano Kolbe u warajh il-gaġġa tal-ħadit jien kelli xogħol imut 3 darbiet hemmhekk hawn Ġvizz. U n-numru 16670 li kellu fuq il-ġogaga tiegħu meta kien skjab martri San Massimiliano Kolbe. Għax dak kien is-sinjal il-gaġġa li ġo fija u flimkien ma' numru ieħor ta' priġunieri temmew ħajjithom. Ma ħalli ma ntawwalx. U liema huwa s-sinjal
Li ma huwa l-istrument, li ma huwa l-mezz li nqedu għand Marija biex nippruvaw li hija martri, anzi ir-reġina tal-martri, teħdan Marija nqedu l-istess bina mejjet, bla sura, bla ħajja. Marija tatna mill-bina f'Betlem tarbija ċkejkna sabiħa kollha ħajja. Il-bniedem ukoll ta' mill-ġdid, roddilha mill-ġdid li l-bina immax differenza. Mejjet, bla sura, imġiddem ma tħares lejh jgħid il-profeta Iżajja. Dini Marija, dini l-addolorata, dini l-kreatura li ma kellha l-ebda raġuni għaliex dbati għax sa mill-ewwel mument tal-esistenza tagħha kienet immakulata mimlija kollha bil-grazzja, madana kollu għaddiet din it-triq ta' dbatija wieqfa ħdejn is-salib ta' Ġesu kien hemm ommu. Ħanieqaf għax qed jagħmel il-ħin. Hu Telesius. Jekk din l-omm għaddiet minn dawn it-tribulazzjonijiet u d-batijiet kollha, innoċenti. Aħna kif nippretendu, kif nippruvaw naħarbu kull forma, kull kwalità ta' xi Knisja żgħira. Għaliex qegħdin inħallu l-bruda tant tirbaħna, għaliex qegħdin ma rridu nagħmlu l-ebda sport żgħir biex il-ħajja spiritwali tiegħi anke jekk titlob minni xi sakrifiċċju jiena m'iniex lest li nagħmilha. Ejjew hu Telesius, eżis familji, fuq l-eżempju ta' Marija addolorata, naħsbu fuq dawn il-momenti li għaddiet minnhom Marija. U Marija trid li aħna naħsbu fid-dluri tagħha kif marret tgħid il-wieħed qaddis San Gabriel tal-addolorata li hija Marija tot ruħa midjuna ma' min jaħseb fid-dluri tagħha. Iva Marija, inweduk li aħna miegħek u bħalek nissieħbu ma' dbatijiet biex nimlew dak li jonqos fil-Knisja ta' Kristu.